Il-fondi allokati għal faċilitajiet sportivi fil-budget għas-sena id-dieħla żdiedu b'aktar minn 5 miljun euro. Fil-fatt l-ammont allokat għas-sena id-dieħla jaqbeż 8 miljun euro. Permezz dawn il-fondi il-Gvern qed jippjana li matul is-sena li ġejja jinbnew ground tal-futbol u pixxina Futiline, indoor pool fil-kumpless sportiv tal-Kottonera u shooting range f'Takandja. Dan fl-istess waqt li bħalissa għaddej xogħol estensiv fuq il-pażiljon tal-basketball u tlesta xogħol kbir ta' manutenzjoni fil-Pixxina Nazzjonali tal-Qroq. B'reazzjoni għal dan ir-rappreżentant għal Sport Malta Dr. Chris Bonnet stqar li qatt ma ra manifest elettorali ambizzjuż bħal dan fil-qasam sportiv. Il-fatt li l-flus diedu dawk il-flus ħajmuru korra biex jisiru daw il-proġetti. Hemm ħafna proġetti du jsiru kif ħabbar il-professur Xikluna fid-diskors tal-budget, it-tela tal-imtaħleb, hemm ix-shooting range ta' Kandja, il-kumpless ta' Marja Assunta, running track tal-Marsam, ħafna proġetti differenti. Minkejja dan l-investiment, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għalli f'dan il-budget il-Gvern ma alloka xejn għas-settur sportiv. Bonnet jgħid li ma jaqbel xejn ma' din id-dikjarazzjoni. Le, ma nistax naqbel miegħu, mhix kwistjoni ta' opinjoni, di kwistjoni ta' figuri. Il-numri ma jista' jmerjhom ħadd, il-numri qegħdin ċari, hemm 5 miljuni iktar darba x'intefqu fuq faċilitajiet sportivi u it-tajjeb li naraw għalfejn ħajsiru l-faċilitajiet sportivi, għax li naqbdu nagħmlu faċilitajiet fejn ma fihiex, imma l-faċilitajiet se jsiru biex iktar nies jinvolvuhom fl-isport biex ikollna faċilitajiet sportivi aħjar kemm fuq livell kompetittiv kif anke fuq livell ta' social sport, ta' nies li jagħmlu l-isport għax irdu huma biex inħeġġu iktar nies biex jgħixu ħajja iktar sana. Bil-fondi għas-settur sportiv huma importanti ferm biex issir qabża fil-kwalità. Il-fondi għas-settur sportiv huwa importanti dejjem, aħna dejjem ngħidu li fl-isport bqajna daqsxejn lura fil-pajjiż fuq livell kompetittiv. U dejjem ngħidu għax il-gvern tagħna ma jinvestix daqs ta' barra, il-gvern issa qed jara li iva hemm bżonn li ninvestu u qed jinvesti il-qabża li hemm fl-ammont allokat huwa xhieda ta' dan kollu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isports Clifton Grima fisser kif il-budget kompla jkabbar il-qasam tal-isports b'għad ta' proġetti ġodda. Fil-waqt li pajjiżna jkompli attira leħ aktar kompetizzjonijiet sportivi. Iva kien budget li ra żieda sostanzjali żieda qawwija ħafna fil-vot kapitali marbut ma' proġetti infrastrutturali, proġetti li ħajkomplu jgħollu l-livell tal-infrastruttura sportiva ġew pajjiżna.